ġewa l-korsa kif ukoll dawk li qed iseguna minn ġewwa id-djar tagħhom hawnhekk Sinjuri l-ewwel tiġrija tal-programm ta' nal-lum dinija il-klassi propju kopera u il-edin taraw tinġabar wara karotza tatlu tli ta' jamlu għal-fazi tal condition race final b'numru 1 għamin da' għaj golden no' atli ta' ġimini kriket erba givr non'antej himitri star Sitta ġitan Ġemini Seba' ġiġed l-onej b'numru 8 għallu dugwelljer b'numru 9 bat mitini fil-ira ġimma teġe 10 fri anġil vizzej 11 grass doberville 12 full gor b'numru 13 u b'fan bidu uffiċjali Propju issa bidu b-saħtu għawek għal-dak li huwa Himitri Star il-li n-eċilu il-kmant immedjatament fil-bidu ta' din il t kif għedin taraw joħroġ veloċi għawek fil ewwel fazi ta' din il-tiġrija dan iżimel Himitri star li bekk ikunu e l jieħu propju il-kmant kif dawn iż-żimel qegħdin javvanzaw propju f'din l-ordni hawnhekk f'din il-fażi tal-tiġrija P'imitri star iżomm il-kmant minn dawk li huma propju l-inseguturi tiegħu hawnhekk għandna propju il-numru wieħed propju ġimini dawaj ġemini dawaj li propju insaffittini post sta jinqabżu però daw minn ġitan ġemini illi li ma l-naħa ta' barra biex bekke ġitan ġemini fuq u d dak li huwa issa Himitri Star, Himitri Star li jimur battak psaħtu saħtu għal-kliftin farruġa fil-kman ta' dini t-ġrija waraj għomissegħu għammek għamminda u propju fuq il naħa ta' barra taħħa għanna l-ġeġi d-l-onej l-lumissi għal darba minn owen xikluna wara ġeġi d javvanza onej Michael għammek atar permessa Doberville l wara it-tella u koll l-dak li huwa dilin baldakino per permezz ta' full gor. bekk minna ħatta barra edin tala wissa attakki oħrajn, kif fada l-axar elf metru, fostom ta' Gallo du Gwellier li wara jara ti l il il-numru disa ta' ġima teġel, l-missju għamin Redent Magro, kif dawni zwimel edin sanajdu għek javvanzaw għal-axar. 800 metru propju issa fejn dejjem fuq u dimanna li l-Limitri Star biex bekkum bad dani kompli javvanza f'dika l-ordni għawek minn dawk li juma l-insegwituri tijaw ġitan ġemini dejjem għammin dawaj ftita diffikulta biex kompli jemmek tila Gallo du li issa weħel fil-raba pozizjoni manna ħata ġewa tijaw brizorsi u kol tajbin għivri non-antej xer għanda però pero jissib spazju minn fejser toħroċ minnaħa tar emmek wara dawn it tletti zwima li juma l-zwima ta' tawara imitri Star imitri Star kompli jiftaħ xiftit ta' distak minn dawk li juma l insegwitu rriti jawek kif zwima ta' tawara għandhom xiftit ta' diffikulta biex jżommu il-pass semmijaw fuq u d-dime imitri Star jgħatidur fil kmant tistaw kol edin jiprofaw javvanzaw emmek ġima teġej provajsibu jisibu kol għivnu nantej il-spazju tijaw pero għawek ħarab dan iż-żime li star, Imitri star għawek li joħroċ rebbiħ anke nettament drittiġrija imitri star għawek minn dak li Givr non-antej umbate. Gammin da wej l jilaxa fersi fil tielet pozizjoni biftit minn ġima teġie pero l-foto finix dinna minn daħal fil-raba pozizjoni. għawek, sinjuri, rajtu rebħa sabiħa ta' dan iż imitri star lewe rebħa għaw ġewa pajizna wara nistaw najdu dubut pjuttost kajman fil-laxar ġimat tal-ulju il-lija daqbel waqfna l-waqfa tas-sajf illum jirnexilu joħroċ rebħiħa wek nettament wara tiġrijan nistaw najdu li fuq l-attak il-ħin kollu minn dik li huwa mbagħad non Nonantej ġima teġe u gaminda wej jisqiltu għattilet u raba' pożizzjoni. da l l'erba, l'erba di giro al programma. ma infatti, colla dedicati il dine il classibish bec ed in taraw proprio il swimmel in giabbra carrozza tatlu. Aveg ben numero 8 il casper Duvalot, 2 Dakota Dakota Atubel numero 3 Tambat Glori Oaks Erban al Generation Damur Hamza Brindushen. bin-numru 6 Gramini Jive, seba Eko De bin-numru 8 Pistillo Luis, disa jiftaħ il-tini fil-lira Gringo Marankur, 10 Gatania, 11 Gaja Luka Xelo, bin-numru 12 Gipsa Sabella. 13 insibu l-trazom u wek bidu uffiċjali propju minissa wek għal dini tiġrija fuq distanza ta' 2100 u 40 metru bidu tajje pa wek għal dawk li juwa il-debba Mek dija Glory Oaks, Noel Baldakin, Erne Xilu. Joħroċ mill-ewel fuq u di minn ardbatija b'din id-debba manna ħata taħħa. Debba oħra ġenerazzjon damur għal ġezmar għafali t-der għawek intenzjonata li t-tmuru tiħu l-kman ta' din il t ed taraw u koll avans wara dawn ta' zewċ parteċipanti li ġejmittini fil-ira għaja l-Ukakselo debba oħra kifu koll debba oħra rraba wahda ma dawn ta' u dim ġib sabella gaja finalmente għaja l li z il-pozizjoni fil-mikxuf ġib sabella ta' sem kassar titħol waraja però fuq uddim jidha li għanna battal joħra li jessabdieta li ta' din it iġri għal-ġenerazzjon damur sissa, pero għada għet iż-żom b kontra il dikrija il-pressjoni ta' għaja Luka Xelo, Luka il-li debuttat propju il ġimat il-li għaddi propju ġimat e kienet ħarġet rebbiħa għal-Pol Galja. It-taraw u koll il gloriox li kienet daħlet fit-tini pozizjoni emmek edha bħalissa fil-tielet post mal-naħa il-ġibsa bella mal-naħa taħħad dawn segwiti minn Kasper Duvalo u Dakota għatu biex unbat wara dawn emm Gatania li għet tinaqat mal-grupp ta' u d grupp li inqata xiftita liħle u l-sitta u għek kif edin taraw biex għanna u koll il-żwima l-oħrajn li għedin jibruvaw jinaqdu ma dawn ta' għoddim kif edna u l-istessu kol Gringo Marankura l-Kersin Aksisa li għed il-ħak ma l-grupp ta' għoddim, pero fuq għoddim dejjem nistaw najdu ek għatem ġenerazzjon damur din id-debba il-li nistaw najdu ħadet u kol tiġrija preparatorja il-ġimma il-li għaddit li fija sfortunatament safat skwalifikata l-lum tinsap fil-li demmek minn dikrija Gaja Luka il ma pol għalja, galja għajda segwi minn ebda diffikulta biex iżżom il-ritmu ma l-naħa ta' barra tal lider sissa u id puntati l-qoddim miex taħt pressjoni din id-debba ta' Pol Galja ġib sabella waraja l-istess Glorio Dakota tu issa tila tajjeb ta fuq l-naħa ta' barra waraja di prova ta' vanza u kol Gatania kif u Gringo maran kurinal u għaljom dawn it nitmin partecipanti Kasper Duvalo u iktar l-spazju nistanajdu ek mandu xejma l-naħa ta' barra u fejnissa fejn Jason Damon titħol minn Gaja Luka Xelo ġib sabella mek Blattak, Fl-axar fazi nista' ngħidu hekk b'saħħtu mens ta' din id-debba ġib li tirritorna tiġrija sabiħa hija ġib sabella hekk li tmur fuq u dim u toħroġ għal sem kassar. Nistgħu ngħidu hekk battak sabiħ mal naħat ta' barra nexira tagħmel id-differenza tul-aħħar 400 metru Gaja Luka Xelo hemmhekk ukoll sammet il-tini pożizzjoni meta kienet qed tiġri film Jek xuf tul it-triq kolla, finalment unbat rajna fit-tielet post li dak li huwa e, propju Gringo Marankur u għandu jkun fl ħarnet hemmhekk Kasper Duvalo illi għamela e, fir-raba pozizjoni hawnhekk meta e, propju dan iż dam dam ukoll biex sab il-ftuħ tiegħu. tal-program, il-Zwimel Dajem tal-Classic Oper, bin-numru 1 awek, Follow Me, Vizej, 2 Amur Streamline bin 3 ta' Zenit Karsk, 4 Esquiz Durvad bin-numru 5 Rasputin LG, 6 bat Anna l-Gibson Desert, 7 Easy Oaks bin-numru 8 Sneak Peak bin-numru 9, Mittini Filira Mr. Planner, 10 Lady Julien, 11 Black Is Black. 12 organ dei numero 13 Faro Ferawek bidu minna u ftit momenti johra madwar l-axar 50 metru wara il-karotza tatlu għal dawn il-parteċipanti għaw kif edin taraw propju eh, bidu uffiċjali nata propju minissa mill-starter tal-ġurnata bidu veloċi għal-parteċipanti kolla fost l-aktar veloċi edin taraw l-rasputin LG li johroċ psaħtu flimkim madak li juwa Gibson Desert jibrufaw jabzu l-esquiz durvada u tnej infatti għal kem kienu jibdew aktar il-barra minnu kol bidu tajjeb għal follow mi fizej ma naħdar rail u għamur strina li t-mur mill-ewel għal leaders biex bekk kif edin taraw fuq u d bħalissa iċedi postu l-Gibson Desert Paul Gall li il-ser jamel hiltu biex izzom il-pozizjoni tal-lead b'dan iż-zimel tijaw. Gibson Desert min-naħa ta' barra, et joqrop Rodnigat Gatt per eskwiz durva li prova emmek ipoġi taħt pressjoni li l-dawn il-zewċ parteċipanti rodnigat Gatt taħres l-ura, diffiċ li għalli jessi postu ma' rejl allura sissa maqbut emmek t-nejn barra filmik xuf jiprofa issa jmur fil-tilet pozizjoni għet jirnexilu jamel dan emmek wara Gibson Desert u putin elġi biex issa durva u insab mal-naħta rejl għal wara deb boħra għamur streamline emmek għal mark mifsud ma naħda barra javvanza tlita fuq naħda barra għanna l sneak peak deb boħra ta' misjuqa min sida Godwin għat l issa tmur u dim dak li huwa mek Rasputin LG Mbatanna għandna lil f'dik l-ordni lil Zenit Karsk biex bekk l-aħħar 1000 metru huwa dejjem Gibson Desert fil-kman minn Sneak Peak Rasputin LG Zenit Kars joqrob issa mal-naħa ta' barra mbagħad Down fost dawn ukoll Mek lil dak li huwa Rodni Gat permezz ta' durva fir-raba pożizzjoni wara Amur Streamline u follow me vizzej komplu issa minnaħa ta' wara jaffanza, u jaffanzaw faro Ferra

jibda attack veloċi ma' naħata barra Black is Black kifu kol Esquiz li jissa għanda l-spazju ma' naħata ta' rail u għagibsin deżer dawek li għetjala l-sfida ta' dak li huwa rasput elġi dawn zvim il-ilom fil-lidu siltu minn wara il-karotza tatlu, tlu Desert deżer ta' wek minn rasputin elġi għibsin Desert, rasputin elġi nofs tul vantaċ issa tul vantaċ għal għibsin deżer għibsin deżer demmek minn rasputin elġi għibsin Desert, dizom milkman tiħroċe biħu għawek għibsin deżer fit-mimmi l Breakdown down il partecipanti Gibson Desert finalment jagħmilha Fuq Uddiem me fil-fasi finali. Paul Gaglia, jihu bidejn u koll Ryan Kassara għal din il-tmim t mill-lisba. Rasputin LG kollu bekk jikkuntenta bil-tini pozizjoni. Ryan li l-Black is Black fit t post il-foto u finix jajdinna minnħa il-raba pozizjoni bej esquiz durvad. Faro fera u naħseb u koll mannaħa tabara ġit lejdi ġulijan li kiena b-saxħi u koll fl-axħar 200 metru. koper li minna tlita oħra ser jaqdu il-finalisti tal-Condition Race awek il-li ser tinġera propju ġimma tejn oħra, Condition Races tal-ħarifa għal-din. Il-klassiċi zwim il-maqbudin l-ura men sawek me l-karotza tatlu fejn kif edin taraw min numru 1 fdin rabba tiġrijana li l-fakir demont 2 fella fela bel fler de Blay erba kobra dostal ħamsa fuego de granui minn numru 6 sitta għanna li l-udon. Dokkani, seba artiste dalice bil numru 8, Ernst de Zangl. Jiftaħi t-tini numru 10, Digital Life, 10 Fas Duvill, 11, Verġak 12, Tyren Power Awek, bidu veloċi għal dak li juwa numru 5, f'wego de Granuija Awek, li juhu il-kmant immediatament fil-bidu għad-din il tiġrija ma' għaraħem ta' wara għemmek taraw l-udon dokkan Tony De Manuele il-tefendi il-pozizjoni tija għemmek me l tal-zdimer iħor ma' barra ta' dawn li kien Artiste dalice f'din l-okkazjoni misju min sidu Joseph Buzzuttil biex bekk kif għedin taraw f'din il-fazi tal-tijrija fuq dim dejjem fuego de granuji min udon dokkan jumbat Artiste dalice jisegu għemmek fil-raba pozizjoni kobra dostal joqorbu jissa minnaħat ta' għara jibdew jiffurmaw xiftijt koll dak li juwa il-linja ta' naħat ta' barra għanna emmek l-propju l simer ta' ċaltin għawċi enz dezzang li għaktar il-barra minnu jara l-ċas kamilleri javvanza emmek permet ta' fast duville, fast duvil, li lissa imur fil-tini pozizjoni fil-mikxuf min li krijuwa Ernst dezza angla emmek ikomplu e umbat waradaw fler debleja l-prol għalja ma' lissa li madwaris set pozizjoni edi avvant sa' tli ta' fuqnaħda barra u kol fakir demon li fin Danielson Daniel Sin Cortis edi brofa ma' dawn ta' uddimek fissa edin tara' taraw dejjem l-fuego de' Granui min dikrija fa' fast duville. da barra Ernst de Zang esit il pressione per cessa proprio a mec fil-tini post u fil mikxuf għal-din il-fazi tal-tiġri jemmek ċaltin għawċi jiproferi izom il-pozizjoni ma ta' u minħabba li janke fazdu ta' ċals kamileri kien għamel nistaw najdu tentattif li ra ħafna rizorsi jahlijom tlita fuq il barra l ma kienx assigurat ċaltin għawċi li seri waslu satmim mekk fwego de granuj dejjem taħt la pressjoni ta' Ernst Dezangl hija id-debba zajra fl-erde blejjem fit-tire kienet pozizjoni wara dawn ta' uddim wara jambat Rodney Gatt ta' Digital Life li jissa jgħat joqrob tajje bukol ma' dawn ta' uddim għati ftit ftit fast duvil prova t laħħa ma' dawn unbat id-debba ta' Michael Lull fella bel flimkien ma' fakir demon ta' Daniel Sinkorti jissa kif fuq uddim fuego de granu jissa jiprofa jahra per Balda Dylan Baldacchino għek fdin il-fazi jak xilu t lettu li jitt min l-insegwitu fuego de granu taħt l-attak jissa ta' dakli. Digital Life l-lum misjuq minn propju Rod Nigat Fuego de Granuja u ekli għatandu it-tulijiet tal-vantaċ naraw jina xiru xie defendi jom sal momenti ta' ditiġnija jide li sarja dan dilim baldakino Fuego de Granuja u parba fl-axar gurva jirne jisil u bizzeje distanza biex jizommu l-kmand mill attak fl-axar metri tal Rod Nigat mek permet ta' dak li Digital Life biex bek din għandat kunu kol rebħa għal Fuego de Granuja l ewwel wahda tijaw ġewa e, pajizna għal kem diġa kellu pjuttost e, numru ta' prestazzjonijiet pozitivi għawek dan iż dimel fuego degranuj misju minn dilin bal tal zwimera tal-klassi Silver fejn għanna bil-numru 1 li debba quick spin 2 Cooper Club bil-numru 3 tambart għanna li l-MT Kila Erba Blason de la Sai bil-numru 5 Ellipsis Am 6 Għanna li l-Wise Wind serba seba derbi bekonej b'numru numru 8 un bat jalaq l-ewel fil-lira Dioko de Titej. Binumru 10 mittini fil astral de bomi, 10 eros de liard. Bin numru 11, blue night, 12, bolid, atu. Izzima numru 13, safa skraċjad biġbek, un bat insibu numru 14, vizir de jaketta wek bidu uffiċjali jenata propju issa wek men naħa tal istarter meklar blu l-blu li jimmarka l-2640 metru Bidu tajjeb hemmhekk fl-ewwel fil-lira għal uħut mill-parteċipanti dioko deditej fost l-aktar veloċi van barra, van naħda ġewwa tiegħu kellu lil wise wind kif ukoll finalment elipsis am illi toħroġ hemmhekk mal-leaders ta' din il-tiġrija biex tkun finalment imisju għam minn Kerstin Ġelan se hemmhekk propju din id-debba illi tieħu il kmant ta' din il-tiġrija kif qegħdin taraw minn dak li huma l-insegwituri tagħha fit-tieni pożizzjoni huwa il-. Kienu kino per ta' Wise Wind segwi bat Clifferty Kalleja flimkin ma dik il il-debba e Quick Spin ma' naħa barra jgħat joqrop emmek bolid għatu segwi bat Blason de la meta il-filira ta' naħa ta' barra tidertila veloċi Blue Night kifu kol Eros de Liard li għedin javvanzaw mal l ta' barra pero fuq u dimt defendi il-pozizjoni emmek fil-lead għanna l-elipsisa li rezistita l-dal-attakta bolid għatu, unbat, no il baldakina per mesta wise wind, iżom bittilet pozizjoni minn quick spin, għet javvanza ma barra, blason de la saj, li bekki laħa fil-raba pozizjoni, blue Knight dejjem fdika l-ordin, bat għanna, eżwim l-oħrajn emmek, fostom edin naraw, li l-redent magro mal naħta rej, per mesta derbi bekkunej u għed mill favorita da nitiġri, pero sissa, ma luq ġewa għagġa emmek madwar tmin pozizjoni da nizimel ta' redent magro, fuq kambjament emmek bolli datu iħatijiħu il-kmant emmek il-lum dan iżimel minn sidu Jeffrey Pizani biex bekk ikunu e il-li jissa jihu xifti tal-lid minn elipsi sam blazon de la saj u dak li juwa emmek dejjem f'dika l-ordni no il-baldakino per wise wind komplu jissegu fit-tiret raba post un batanna li l-quick spin minn Blue Knight Epsom Deliard Eros Deliard skuzzawni tila tajja per mefflin kimma derbi bekonej un bat l-MT Kila f'dik l pozizjoni minn Cooper Club, vizir deġaket laħar zewġ pozizjonijiet għal-Astral Debomi u Djoko DTT. Meta dawni zbjonu fadlilom madwar 850 metru għat mim elipsi sam issa emmek et tintala pizzi ċiftit irritmu dejjem taħt pressjoni, specialment issa kif dawni zbjonu l-ser jidrittaw fi tal faċċata jibda ta' kemmek ta' Eros delijart li ta' fuq naħda barra li javvanza fil-ħames pozizjoni għal-ġezmar Gafa biex bekke fuq u elipsi sa' missa et talab. għal massimu taħħa u kol minn bolidatu u eros delijar għart li ta' fuq il-naħta barra dan izzimel aktar il-barra minnu edin ju orbu u kol loħrajn fostom blazon de la saj blu Night il lista morru kol ma dawn ta' u fuq edin taraw emmek li l blason de la li juhu tul vantaċ minn eros delijar Blue blu u emti kira l-lista tilajn ta' u kol fdika l-orni jissa biex jibda la' u kol dak li Cooper Club li tilab saħtu fil-ħames post blason de la saj, ħarab xiftita u din il-fazla t-ġrija, u Stephen Garzija u għek li għandu l-kman bermesta blason de la saj, laħar mit metru għalie biex jittifendi ruħu, minn l-attak ta' Blue night, blason de la saj, minn Blue night, blason de la saj, du fuq u dima u minn Blue Knight, ikun finalment blason de la saj, u l-ħarġ blason de la saj, minn Blue night, emti la u Eros Deliar, t-ġrija mill l wek, ta' blason de la saj, bisprin sabiħ, fl sit mit metru jnexilu, imur veloċi fuq u d-dim jamel ħar 4,50 metru l-istawnajdu għek fil-kmant ma l-naħat rejl u daniżżim għalaw għek johrox rebbiħ għal Steven Garcia għara prestazzjonijiet l-istawnajdu għek kienu tajbin fil-ġimat li Senjuride li għanna u koll kollox preparat għal dinit iġrija tal-klassi silverawek fej kif edin taraw għanna bil-numru 1 debutand Gin Duko bil-numru 2 Kazanova Blue 3 Viking Du Sarton bil-numru 4 Bonus de juin bil-numru 5 Badu Min-numru 6, Apollon Danju, seba Elegant Frost, Bin-numru 8, insibu li l-ewel fil-lira, l-Vosejan Dujar. Bix unbat, metini fil-lira, numru 10, Lajos Juro, 15, Trust Bombay, Bin-numru 11, Apollon Dil, 12, Attack Photo, 13, Waikiki Men, u 14, Flerej, vedakej għawek, bidu uffiċjali propju minista għal-din il-tiġri kellu l ta' diffikulta' fl-erej vedakej jemmek ma' l-karotza tatlu biex fuq u taraw mill ewwel li l-Marko de Bono per mesta Viking du Sarton -murijuhu l aktar il emmek, li murijuhu l-kmant aktar il-barra minnu jemmek partecipanti li jistajad jisfida għalli jidemmek ed-din taraw propju l-dak li juwa il-zimel għawek il-li juwa għawek propju Apollon Danġu li nesċilu jkunu li fuq il-numru 6 ta' Mario Fenek jemmek aktar il-barra mindaw tila tajjebuko Dak tani tani il bonus de il li huwa zimel ta' il-barbara bonus deġwin illi propju jgħat imur t-nejn fuq naħda barra fil-mikxuf palissa jokkupa it-tini pozizjoni ta' din il-tiġrija. Apollon Dill minn bonus deġwin mbaħt għanna l-dak li huwa Viking du Sarton minn Apollon Dill is f'dika f'dik ordni il-debuttant Gin Duko bil-dak li huwa numru 1 emmek ta' Jezzbar Gaffa ki fuq u dim kena kambjament ikun finalment emmek il-zimel ta' Netanyi il barbara li jihu il-kman tal-kemissa ijatin abes u koll minn Apollon dil ta' Rodni Gat. U Rodni Gat mela li mur fuq u dim emmek mezz tal-zimel tijaw emek li jissa jinn għabes u minn ġin dukolli li ikunu il-li imhu il kmant għal-ġez margafa, cambiamenti nistawna id-duwek kontinwi f'din it tiġrija Marko Debono kien fil kmant fil bidunet per mesta Viking sartu palissa din taraw il-ħames pozizjoni man ar tarre biex bekke ovjament kenna millin as-erba tibdiliet fil-lider staddin il-tiġrija. Fuqoddin per u d Gin ġin dukop u l-galja jitla tajja pa mek nejn barra fil-mikshuf per mesta dak li Trust Bumbeja u li jissa jokkupa il-tini post ma naħda barra tal-leader wara dawn dejjem Apollon Dill mek segwit wara minn Waikiki Man mek fil-raba pozizjoni għal Owen Xikluna biex bek dawn iżmima lissa jinsabu taħt l-attak numru 2 Kazanova Blu li jitlab saħtu għawek għal Ian Galia ma naħda barra tal-leader zal kemmi t-ġrija nistaw najdu għek ħraċe ċiftijt f'dak li huwa ritmu se għal dan iżimel biex mill naħda barra jinesċilu jmur ma dawn ta' u meta fuq u dejjem ġin duko ikompli izom il-kmant minn dak li juwa e propju awek il-Zimel Trust Bombay Apollon Dill dejem pozizjoni eccellenti għazimel zimel ta' Rodni Gad biex segwi wara dar il-leaders minn dak li juwa Waikiki Man u Kazanova Blue awek flos fdikal ordni bonus duġwin u bat Batana l-vose għandu ġar palissa fil-sit pozizjoni għal-Redent Magro meta -um dawni Zimel Dehlin għal-laħar gurva għawek propju Dani Zimel ġindu ġinduko għatandu il-kmant min dak li ju għatras bumbej li s-sati il-presjoni pol Polgalja jitlob ftit ftit li zimel għu biex l-axa ma l-lider ta' din il-tiġrija. Apollo dil għatirit li spazju rodni għati delli għandu rizorsi fideħ, pero għandu spazju minn fejjati l-attak finali. Ġinduko finalmente għetikunu illi izom il-kmant ma n-naħata ġewa tijaw, tijaw i profa, jithol, Apollo n barra. Għandu l-attak ta' tras ta' fl-axar 100 metru għaw wow, krassi Apollon din minn ġintuko, Apollon din għanna li nesċilu forsi uħra xrebiħa u għek, Apollon le minn dak li huwa ġin duko, mirakolozament spazju fl-axar f metri jammek rodni biex jati attak finali fuq il-lider ta' din it il-foto u finix bisser jiddeċidir -e u sinjuri bejdawne il-żewċu parteċipanti man. l-kollox les tal-bidu kol ta' din l-ewel semifinali mill-BOV ta' l-kbira ed-intaraw ed l-dawni zvimer kolla preparati għara l-karotza tatlu fejn għanna għawek l-dawni il 12 il-parteċipant il u ma' sitta minnom li ser jamluwa għal-fazi tal-finali t-inġera propju ġimma kif ġeraw kol f s tazza l-kbira illi imxiet fil-kalendarju ta'n ovjament kif ta' fuwa normalment tinġera għal-ħabta tal-ajt ovjament din id-darba min ħabba l-eluq tal-korsa u l attivitajiet soċjali min ħabba l-Covid-19 kenna inmexxu din il-kompetizzjoni, pero finalment ser ikun edha tinżam u kol blajnuna tal-BOV għawek f'din il-semifinali, il numru jħet u Vikings top line, nejn Kazanova du Korta, tlita Vicenko xef, erba xod devant, hamsa Baron de Mojag, sitta Glenord Superb, seba Altoni kotminja venale, disa Baxter Duklo, 10 Igil Bibuċer, 11, Vanderloft, 12, up and go, bidu uffiċjali nata f'tita l-momenti ilu għak Kazanova du Korta, l-aktar veloċi għal-Kliffertikalleja għawek mill- l-ewwel fuq qudiem minn dak li huwa xod Devanta ta' il-baldakino li bħalissa jinsab maqbud fuq naħta barra filmik xuf hawnhekk ma' danja il-leader tal-le tiġrija kif nou il-baldakino jiddeċidi li jpoġġi liż-żimel tiegħu qudiem kif vertikalleja jħalli jagħmel dan hawnhekk f'din il-fażi tal-le tiġrija xod devant li għadu ġej mid-debut tiegħu rebbieħ propju ġimagħtejn ilu hawnhekk issa taħt pressjoni wkoll mill-attak ma' naħta barra ta' dak li huwa Vander Lov li qiegħed joqrob ma' ta' qudiem hawnhekk Melvin Farrugia li issa ilaħħaq fil tini pozizjoni jemmek minn Kazanova Dukorta Viking Viking line vdika l-ordni minn Baron de Moja għumbad għanna l vishenko Koxef Baxter du klo l-lum ma Rodni min minn Up and Go u Igil Bibu ċerman għatta għara Glenor de Superb Marco de Bono per mezz ta' Alto l laħar venale ta' Michael l Gruppen sa' najdu e kompat tal-dini veloċitan veloċi tali wahda straordinarja xo devant jil jillidja nisa najdu bċertu kalma kem issa ġiħ pressjoni jemmek Melvin Farrugia jitlob li li zimel tijaw jemmek Van der Lov javvanza u jiprofa jittanta xorti jihu l-lid minn nou il pero dan ma jirne xirrux jamlu kifissa Adda l-ewel 1100 metru minn din, din il-li tijġi għalin fakrukum fuq distanza tradizjonali għal-tazzal gbira ta' 640 metru għadejjem xod devant fuq uddi minn Van der Lov Kazanova du Korta Baron de Mojak pozizjoni eccellenti u għal darba u kol motti an ta' dan ta' Alessandro Griz Grek minn Vikings top line u dak li huwa Baxter Duklo Vishenko Shef up and go u Igil Bibuċer Altoniko Glenor Zuberb un bat għanna li l-venale fl-ħar pozizjoni għakif kif izvim li duru għal darbohra fi dritta u dimna 1100 metru għatmim din id-darba no il-baldakino per mezz dak li huwa xod devant għatandu il-kontroll assolut minn Vanderlov Kazanova du Korta Baron de Mojak Viking Stop line dejjem Vishenko Shef minn Baxter Duklo Igil Bibuċer up go, attenzjoni jista jitxala emmek Alessandro Grek permessa Dakriwa. da kliwa, baron de Mojaggi trita fuq il-naħa ta barata van der Lova u ekri, eti kollu diffikulta biex rispondi għal żida zida fil-velocita ta, ta dawn il-partecipanti wara emmek baron de Mojaggi jitla ta jiebu Baxter Duklo e kif dawn izvima lissa edin din il-fazi ta tijri jafti ta diffikulta emmek għal l-insegwituri ta l-leaders meta fuq uddim xod de van ta l-xol FF meta kineft ta diffikulta għal baron Adem Ožag lissa et jerġa għal jibda attak min Viking stop line Al toniko u vixenko xef li għedizib l-spazju manna għadar rejl fuq u dim xod devan no il baldakino prova jitlob li zlimel li fil gurva għed jitnekkil lu xifti jitemmek bix kaza korta issa il-axħa miaw manna għadar barra baron de mojagadu, dur, tlita, barra għandem Ožag għadu għed tlita fuq inna għadar barra Eugenio Bondina għadu lebda spazju per mesta Viking Top line li jistati sprint sabieħ flakħar metri fuq dim xod devan xod min kazanova ma korta Viking stop line jisib l spazio ma naħat barra unu il baron de demoġag, xod Devant s-sadu fuq u dim, lebda versari unu jgħat joro bizzejet, ma il-baldakino għek, u xod Devant. xod Devant. t-tini nebħan fila liħ, ġawa pajizna, minn zewċ t-ġrijiet, joro xrebbija għek, għaldar boħra, dan il tan, il-baldakino, propju kif il-zimel xod Devant. il-li izzom il-vantaċ, finalment minn Viking Stop Line taw ġenju bondi li jitħol fit-tini pozizjoni tartwis il-ftuħalieħ fl-axħar metri, biex u bat kena lil-baron Jag, un up and go. I a tu attila tu posizioni Casanova Ducorta. Un venale. mi nu col parti missetta. E li Iaweke acquista il biglietto al finale Gimate. Gimatei ra risultato ufficiale minna. Hatal Giuria minna. Uftit momenti. Hra. u koll il-zwima l-kolla il miġbura għala karotza tatlu għal għal-din it ġrija tal-kampjonata u għek BOV ta' tsal-gbira semifinali n-numru 2, sitta uħra ser jamlu għal-fazi tal-finali ta' ġimatejn uħra u għek tiġrija u koll l-interessanti minn dawn il parteċipanti sitta ser jintazlu għal-finali nistenne u koll nistenne u t tiġrija emozjonanti bħal-dik ta' li kienet l-ewel tiġrija kwalifikatorja minn dan il-kampjonat għet għanna l-ġoħu li bil-numru t-nejn, Boy klita Vincent Horse erba baramin Hamsa Antwan Duburg bi numru 6 Aster De Kajon, Seba Duke of Meras bin numru 8 Brut De La bi numru 10 Mat, Sens Jones Revenue mitini fil lira, numru 10, numru 11 Pablo Andovera u ek bidu uffiċjali għal din il tini semifinali tal BOV ta' Tsar bidu veloċi hemm għal numru 4 Baramin u hawnhekk Jazz Margafallum hija isu lil din il-debbarina xilu jieħu il-kmant hemmhekk minn dak li huwa Antoine Duburg ta' Redent Magro, Redent Magro huwa normalment is ta' debba barra minn l-lum għafdata fidej ġez marga fa' minn ħabba li Redent Magro, propju ijat is li l iż fost il-favoriti Antoine Duburg li diġajn sa' fil-pozizjoni favorita ti Kmini ħafna fil-tiġrija, fit-tini pozizjoni edin taraw mek li l-dak li huwa il-żim il ta' Kejlin Borg, zimel il-li jġri fil-mikxuf anke f'okkazjoni jitoħrajn li barra fil pocket tower lider minn dak li huwa Vincent imbaħt għanna l-ġohu li maqbut li ta' fuq naħta barra numru 11 Pablo Andover, wieħed mir rebbiħa u kol ta' dik li kienet l-ewel tġriet kwalifikatorji fil-debutija Pablo Andover kien ħareċ rebbiħ l-lum tġrija diffiċ immensa li għara li ġa għatta nistaw nejdu għek metri prezzjużi fil-tlita fuq il-naħata barra se sab fl axar pozizjoni meta għadda nistaw nejdu għek l ewwel elf metru propju jissemmek l-arblu -bl l-blu ta' 640 metru għadda jissa Antwan l-ħuk dejjem fuq minn dak li huwa Juvels Boy imbagħad Anna lil baramin minn iżommi post minn dak li juwa Vincent Horse isegwu f'dik ordni ġohu li għanna u wkoll il-rodni għand permista Begwin Dali hemmhekk li jinsab bħalissa madwar il-sitt pozizjoni dawn il naħda ġewwa tagħhom jaraw lil Sens Jones Revenue u dak li juwa Aster de Kajon ma barra ta' dawn bat parteċipanti oħrajn fosthom dak baldakino Brud Della segwit mizzimel tal-istess tal Duke Of meras, mek li stalel gigo biex bekk dawni zvimer u fl-axar pozizjoni un bat li l-Pablo Andover meta fadal elf u mitmetru għatmim Antoine Duburg minn Juvelzboj barra minn mek insibu un bat li dak li Vincent Horse, Joe Huli u Begwin Dali man bidel xejf din it-tiġrija senjuri kompattam mensa wek kollo xider senjien l-axar seba mitmetru meta issa għadu maċċala xejmek bil zimel Antoine Duburg għadu jikkomdu fukk għoddim fil-lita din it ġrija minn dak li ju għammak ġuvel li jisqa t-ziċ ċiftijt. Emmek fil-ritmu tijaw biex li l-leader taħt pressjoni mbaħt għanna dejjem f'dika l-ordni emmek li l-barra minn Vincent Horse, s-sarodni għat koll spazju biex joħroċ, jek jideċi dil dan mesta begwin dalimin li minn Johu li mbaħt għaster deka jon zwim l-oħrajn tawara pal-mum Duke of Menas Edi jibdew javvanza, pero zwimel ta uddim et zidu fil Velocita. Et mfetaħ id-distak bejn zwim u dawk li ridu jirkupraw id-distak biex il Antoine Duburg, tul vantaċ minn Juvels Boy, un li l-bara dejjem wara, Joe li eti prova javvanza u Vincent Horse, ekki Antoine Duburg, issa daħal fi dritta finali, Redent Magro eti jitkop il-massimu għawek mis zimel tijaw, bara minn nisib l-spazju ġewa, Juvels Boy manna ħata Antoine Duburg wara tandu l Antoine Duburg domina din it-tini hit mil vio vidat Redent Magro kol koll jaqtal biljet tijaw għawek, b'din Antoine biex wieħed mis żgur illi ser jagħmluha għal finali Antwan Duburg illum id-domina il mill-bidu sal-aħħar din t tiġrija għal dar meta jieħu lidu wa żiemel impressjonanti kemm jagħmel qalb u min waraħ ma jikkalku l ħadd illum għal dar t tiġrija li ratu jiddomina mill-bidu sal Redent Magro moħħu mistri barra min seta' tissegwi biss tu li triq kolla, kol fit-tini pozizjoni, it-tillet post għandu jimura l-ġuvers boj minn ġohu li, un li l-begwinda il siltu għal-ħames u s sit pozizjoni. Klassi Silver awek, fejn edin talaw propju awek l-lawn il-parteċipanti. Bin numru 1, il-debutant Darkfant, bin numru 2, Diadora 3, Dugdofor, 4, Emant, bin numru 5, Letit Bimituma, 6, Anna Lilnowsker, Binnumru semba bod Breton u tminja insibu l-amuznu li għala l-ewel fil-lira, mittini fil-lira, mbaħt għanna numru disa Broadway Surprise, 10 Black della Valley binnumru 11, Living in My Dream 12, Pax Rejor 13, kip mitu ma 14, definej għawek bidu uffiċjali propju minissa għal din il-tiġija bidu veloċi għemmek għal nowel baldakino per messa Let It Be Me Too, ma għanna barra Huwa għamuznu li fl-imkien maċċaltin għawċi għatiju il-kmant. Ta' din il tiġri bidu veloċi għal-dan il simel għamużnu il-li bekk mar fuq u dim minn dak li juwa emmek il-zimmel let it be me too man bat segwu f'dik għal-ordni emmek għanna parteċimenti oħrajn fostom di għadawra ta' Peter Paul Side, Sida u kol esu għafropju f'din l okkazjoni bot Breton għati vjagġa sissa t barra ta' barra fil wara dawn, un bat insibu l-nosger ta' xeris farruġa, ja orbu ma dawn un ta' uddim għanna u koll l-dak li juwa. Dark Fant, emmek, il-zimel ta' Jezmar margafa debuttant bħalissa fil-ħames pozizjoni jinsabu ukoll. I-parkjat emmek, għara zimel fil-mikxu fil għara għandu l-duk dofor ta' redent magro li mal naħata naħa ta' ġewa tijaw emmek għandu propju parteċipanti jħol bħalissa minix ijat jine xilin għara fa' f'din il-fazi tal-tiġrija fejn emmek għanna u koll l-avvanz la dak li huwa il-zimel bil-numru 8 għanna, bil-numru 9, skużawni, Broadway Surprise ta' Charlton. Muskat, fuq u ftit tal-vantax mhux ħazin għal dak li huwa għamuznu li issa jinsab attakkat mid-debba di għadora il-veloċita jenexila u koll Tħodlu il-kman tal-kem jir-respondi mill-ewel għamużnu ċaltin għawċi jibrofa jid-defendi il-pozizjoni tijaw di għadol t kompli. s t-iġri t-nejn fuq naħda barra fil-mikxuf l kem issa għallenta lenta at-lattak taħħammek fuq il-lider u għablek id-dela għal-li għadintaraw javvanza. Tlita fuq fuq naħda barra fil xufa mek ċals kamilleri propju jasal għawek ma dawn ta' u kif dawn فادلهم نستنا نيدوك مدوار 1100 مت متر وات ميم تجري اللي انفتحت من سمنت اوك اموز نو دي ما دو يغاو دي فانتاج دوك دو فور جيب صحت اوك قال ورا احبش بك هسه الفازي تاع التجريه اللي نراو للداون زويما كومبلو تي لاين دي ام فدين اور دي فيتا ديفيكولتا ما قال بي ميتو مالكن ادي سيك wara l-leaders, pero mekk kollu jabbanduna din it-tiġrija biex bekk għamu znu minn Duk Dofor u Bod Breton, Black de la vali kompliti la f'dik l ordi għawek, segwit minn Zwim l-Oħrajn għedin Joqorbu ma dawn ta' qudiem hekk kif issa f'din il-fażi Broadway Surprise qed tibda attakk fir-raba' pożizzjoni veloċità Mekk il-debba ta' ċalti Muscat. toqro toqroplejn dawn ta' qudiem għamu Milkmant, dejem minn Duk Dofor, Bod Breton, Broadway Surprise, f'dikalordi jemek minn Dark Fant, ma tissa daħlu għall 400 metru ta' din it Fuq u dim, dejem Amuznu, Amuznu jemek ta' ċartin Gawċi, minn Duk Dofor, bat Bod Breton u Broadway Surprise minn Dark Fant, kif dan għal d-ħlijnissa fil-dritta finali ċartin Gawċi, għed il-massimu mill-zimmel illi diffiċilment jista' jistajati iktar ftiġrija li ilu jillidja sa mill-bidu net dugdo fora u jibda Attakke fuq il-lider u dugdo for ta' Redent Magro li mur fuq dug dugdo for minn għamu znubu għad Breton, dugdo fora u u Redent Magro rebħa l-Redent Magro, magro fil-program ta' Natallum, dugdo for minn għamu znubu Bod Breton u propju fil-raba pozizjoni Dark Fund ta' Jazz Margafa tiġrija oħra sabiħa attakta madwar 1200 metru għal dan iż-żimel propju id-duk dofor dofor li finalment jinn li oħra xrebbi f'battalja sabiħa fl-axħar 300 metru ma' amuznu il-li bekk kollu jarrendi u jaċċetta it-tini pozizjoni minn bod Breton kifu koll il-raba post ta' dak huwa Dark fant. kont għawek il-numru wieħed ta' vent de zonej bil-numru t-nejn għamen fiss du lila. Bil-numru t-lijet il blu indigo debuttant għawek ġewa il-Korsa ta' Malta bil-numru 4 Lovely Boy, 5 Kojote Dure Jumbat, debutanti jhor il-numru 6 Dragon De Belue, bil-numru 7 Alfred Maza, u 8 Queenswood. it tini fil b'dak li juwa il-numru 9 Demolition Blue, bil-numru 11 Anna Lil Dura, bil-numru 12 Dio Doccan, 13 Aramis Gede, bil-numru 14 Desperado, Peċen għawek, bidu uffiċjali propju minissa għal-din il-tiġrija, bidu tajjeb għemmek għal-dak li juwa il-Zimel bil-numru 2, Amenofis fi izdu l-għallu missju għal darba minn kit xiklu, ma' manna ħata pero aktar veloċi minnu Mario Farrugia flimkin ma kojote dure Aktar il-barra minn da un-baħt Dragon Debelwe ta' Tony Tanti, il-javvanza ta' jep ma l-naħa ta' barra tal lider kojote Durelaj waraħ għandu emek li l-għamenu Dulila, aktar il-barra minn da un-rodni per ta' lovely boy li għat javvanza ta' jep mal ma ta' Ta' leaders, pero Mario Farrugia jinqala mill-ewel emmek minn wara dragon de belwe kojote d-urela jista jillidja f'din il-tiġrija f'titta difikulta għazzimel ta' rodni għat li bek jabbanduna u koll din il-tiġrija meta' ta' jissa dawn il-parteċipanti edin id-duru ed għawek l-axar 2000 metru nistawna id ta' din il-tiġrija fuq u dim dajem kojote d-urela jemmin dak li juwa il-zimel jista mal-naħa ta' barra tijaw Mario Feneg emmek ta' Miss. Jede Dragon, De Bel il-pozizjoni ta' wara um, bat pol Gallia jgħati javanza ta' fl emmek, flimkien ma' Dio Dokkan, li jissa imur fil naħata barra, ma' l-lider zemmek, ma' ta' dura kolet edura laj, kol ta' diffikulta, Mario Farugia jiprofa, fit rot ma' jgħin eċċilux, dan sfortunatamente, għal jgħi biex bekk ikun tilef nistaw najdu għek ħafna, mir-ritmu li kellu ma' din il-tiġrija fejn fuq u dimissa Gallia اللي يدمن داخل يو Aramis GD bat f'dika l-ordni, għadna insibu dejjem l-dragon Debelwe ekko jgħat durelaj dure il-jider li ma kienx majat minnaħa tal-ġurija biex bekk sissa għadu jiforma parti minn din il-tiġrija fil-tilet pozizjoni għakif kif dawn l li komplu tilajn dejjem f'dina l-ordni għawek propju fuq u dim għatanna l-dak li juwa il-zima l-dju dokkan minn propju Aramis mis f'dika l-ordni kojoti Durelaj Malaj um għanna lil Alfred Maza min iddura il tila tajbe Mek għal xeris farruġa mal naħa ta' barra ipparkjata parkjata sa' il-moment wara dawn unbaħt um għanna lil Queenswood ta' George Attard u debuttant Blue Indigo fin mkimma ma o markaw kili għati follow jata jepe ma naħa ta' barra ta' din tijrija diħla l-laħar 700 metru taħħa u dejjem Paul Gallia u Djudo Kajni li jinsabu fil-lit minn kojote dure ma n-naħa ta' barra fdika l-ordni Aramis Jedez om il-pocket ta' wara leader Alfred Mazan ba' te' Queenswood li jissa għetin għala, pero għabila għamlet l-istess dura mek ta' se farruġa li tira f'din il-fazi blu induko u koll veloċi men issa. ta' diffikulta mek omar markaw biex biexi kompli javvanza meta ta' dawn daħlu għall-axar 400 metru ta' din it-tġrija u kanje minn dura mba' tanna wara dawn li l-aramis ġede u Alfred Mazan li għeddi prova jisib minn blu induko għet javvanza ta' għal-omar kawki fil-ħames pozizjoni minn Queenswood, e kifissa daħnini fil-dritta finali, u għadjudo Kani li sissa għatandu il-kmand, Paul Gali għammek għedibrofa jitlob il-massimu li zimel tijaw minn Aramis ġede u Blu-Indigo għammek mal-naħata barra Alfred Mazza, għannaħata r-rail, pero għammek Mario Fenek li għandu l-vantaċ bil-numru 13 Aramis ġede, pero minn ħata barra Blu-Indigo għir nesċilu, għammek emure fuq u dim Mario Fenek kellu ftit ta' difikulta bil Zimel tijaw Aramis ġede biex bekki kollu jina għas il-velocità